Tliet esperti tal-Europol li ppreżentaw id-dejta miġbura mill-apparat mill-appartamenti u dajsa ta' Jurgen Fenech dan waqt seduta oħra mill-kumpilazzjoni brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. It-tliet esperti ppreżentaw żewġ hard drives b'dejta identika b'4 terabytes ta' dejta miġbura minn apparat teknoloġiku sollevat fl-investigazzjoni. Huma ppreżentaw fil-qorti diversi rapporti differenti b'elenku ta' apparat li minnhom ġiet sollevata dejta li tista' tkun relevanti għal każ. Meta mistoqsi mill-avukat tal-Parti Ċivili Jason Azzopardi, l-espert tal-Europol Konstantinos Petru qal li l-isem tal-operazzjoni mogħtija mill-Europol kien l-Operazzjoni Blue Elephant. Fil-qorti nstema kif l-apparat miġburu li minnu saret il-ġbir tal-informazzjoni kien ivarja bejn mobiles, laptops, numru kbir ta' SIM cards fost l-oħrajn. Dan b'mod speċjali apparat miġbur minn Portomaso u mill-jott ġjot ta' Jurgen Fenech. Instabu wkoll numru ta' SIM cards ġodda tal-Monaco Telecom. Il-qorti semet kif dawn it-tliet esperti huma parti minn tim tal-Europol li ġabar l-informazzjoni, dan fil-waqt li hemm tim ieħor li analizza din l-istess informazzjoni miġbura. Fil-waqt li ħafna mill-apparat kien diġà ppreżentat fl-inkjesta lill-qorti meta tliet esperti kienu ġew Malta bejn l-20 u 23 ta' Novembru tal-2019, l-espert Giuseppe Totaro ippreżenta żewġ iPhones u s-SIM cards tagħhom. Fl-aħħar tas-seduta d-diviża talbet biex il-kopja tal-informazzjoni li tingħata lilha tkun waħda magħmula mill-Europol stess u mhux minn espert tal-qorti. Il-Parti Ċivili stqarret li huwa importanti li l-kopja tingħadda lid-difiża fl-istess ħin li tingħadda lill-Parti Ċivili. Għalhekk il-qorti ordnat sabiex hard drive addizzjonali u identika għal dik ppreżentata llum tingħadda lill-qorti. Dan fil-waqt li espert tal-qorti jagħmel kopja tal-hard drives għall Parti Ċivili u għall prosekuzzjoni. Il-hard drives ser ikunu disponibbli għall Parti Ċivili u d-difiża fl-istess waqt. Dan fil-waqt li hard drive oħra ppreżentata fl-atti mhux ser tkun qed tintmess sabiex żgur l-ebda informazzjoni ma tintilef fil-proċess. Il-qorti stqarret dwar l-importanza li l-ebda informazzjoni mogħtija lil partijiet ma tkun ippubblikata sakemm din ma toħroġ waqt seduta fil-miftuħ. Il-qorti pprojbiet lil partijiet li nataw kopja tad-dejta milli b'xi mod jew ieħor jgħadduha jew partijiet minnha lil terzi persuni. Il-kontroeżami tal-esperti tal-Europol ser tkompli f'seduta oħra nhar l-4 fl-10.